Sħarriġ ippubblikat fuq il-Gazzetta Malta Today wera fiduċja b'saħħet oħra fil-Prim Ministru Robert Abela, filwaqt li l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech kiseb it-tieni l-agħar riżultat fl-istħarriġ tal-Malta Today minn mindu sar kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan apparti li aktar minn 2% ta' dawk li qabel qalu li se jivvutaw lill-Partit Nazzjonalista, issa se jivvutaw lill-Partit Laburista. Skont dan l-istħarriġ, Robert Abela huwa fdat minn 49.2% ta' dawk li ħadu sehem fl-istħarriġ, filwaqt li Bernard Grech kiseb 25.9%. Ifisser li d-differenza fil-fiduċja bejn iż-żewġ mexxejja tal-partiti politiċi ewlenin f'pajjiżna hija ta' aktar minn 23%. Dan id-distakk huwa żieda ta' 1.3% fuq l-aħħar stħarriġ li sar ix-xahar li għadda. Robert Abela huwa popolari iżjed mill-partit iżda mhux l-istess jista' jingħad għal Bernard Grech. Abela jgħaddi lil Grech fuq il-kategorija t'età f'kull reġjun tal-pajjiż u anki bejn l-irġiel u n-nisa. Bejn dawk li jgħoddu bejn il-51 u 65 sena, Robert Abela jgħaddi lil Bernard Grech bi-triplu. Fost l-aktar kategorija żagħżugħa, jiġifieri dawk li jgħoddu bejn is-16 u l-35 sena, Dr. Abela għandu kważi 10 punti perċentwali iżjed mill-kap nazzjonalista. Il-mexxej Laburista jikseb ukoll fiduċja b'saħħitha f'Għawdex fejn hawnhekk jgħaddi lill-kap nazzjonalista bi kważi 13%. Intant l-istħarriġ li sar fost 650 ruħ bejn l-aħħar jiem ta' Settembru u l-ewwel jiem ta' Ottubru wara li d-distakk bejn iż-żewġ partiti huwa ta' 16 il-punt perċentwal li skont il-Malta Today jagħti differenza ta' 50,000 vot bejn iż-żewġ partiti. In-nies kienu mistoqsija li kieku kellha ssir elezzjoni għada lil min jivvotaw. Bi 43.2% jgħażlu l-Partit Laburista u 27.3% għażlu lill-Partit Nazzjonalista. Hawnhekk il-Partit Nazzjonalista naqqas 4 punti perċentwali u l-Partit Laburista baqa' stabbli bit-tnaqqis minimu ta' inqas minn punt perċentwal. Il-Koalizzjoni tal-Alternattiva Demokratika u l-Partit Demokratiku kisbet 1.6% li tfisser żieda ta' kważi nofs perċentwal. Il-Malta Today irrimarkat li aktar minn 15% tal-votanti nazzjonalisti fl-aħħar elezzjoni ġenerali qed jgħidu mhux ser jivvutaw fl-elezzjoni li jmiss. Il-Gazzetta nnutat li dan ir-riżultat ġej eżatt wara l-festi tal-Indipendenza li għalihom il-Partit Nazzjonalista organizza bosta attivitajiet politiċi biex bihom jimbotta lil kap tiegħu. Hawn tissemma dik imlaqma bħala gwerra birda bejn in-nies ta' Adrian Delija u Bernard Grech. B'dan tal-aħħar kien ċanfal lin-nies ta' Delija li marru fuq il-fosos bil-flokkijiet ta' Delija u għadu lura jibbujaw waqt id-diskors ta' Grech. Intant fi stħarriġ separat fl-aktar kwistjonijiet li jolqtu lin-nies, jiġifieri l-ekonomija u dħul adegwat tan-nies, il-Gvern kiseb riżultat pożittiv fil-politika li jmexxi u fil-miżuri li adotta filwaqt li fl-aspett ambjentali l-istħarriġ wera li l-poplu jrid jara iżjed minn dan il-Gvern.